Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nagħtikom merħba fid-dar ta' Marija, id-dar ta' Umna. Wara ħafna ġimgħat għandna l-possibilità li nerġgħu niltaqgħu minkejja li nġorru il-maskla ħalli niċċelebraw l-Ewkaristija flimkien. Irrid insellem b'mod partikolari lil dawk il-ġenituri, lil dawk l-ommijiet illi qegħdin jistennew il-ħajja, illi qegħdin iġorru fi ħdanhom il-ħajja. Fid-djoċesi għandna id-dar Giuseppa De Bono illi bħala għan tal-eżistenza tagħha hija li jippromovu, iġibu l-qudiem il-kultura favur il-ħajja. U ta' kull sena jorganizzaw din il-qudiesa biex ikun hemm id-berejk tat-tarbija fil-ġewf. Naturalment, illum ma kienx possibbli illi inlaqgħuhom hawn f'dan is-santwarju. Imma qed nagħmlu dejn it-talba anke lil dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni ħalli x'in ikun il-mument nitlob il-barka tal-Alla fuq il-ħajja li qegħdin iġorru. Ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art lil bnedmejn ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, nattuġġieħ. Roddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal b'tagħna. Li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-ola Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. O Alla, inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tjieba lejn l-uliet eżies tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien Ġeremija qal: ma nismax ħlief taqsis il-kotra, biża' madwari kollu. Ixluh, ħan ixluh, jgħidu saħansitra ħbibi kollha, ifittxu l-qerda tiegħi. Għandi mnejn jitqarraq u nelbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini, għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru, ma jagħmlu xejn. Jitħawdu bis-sħieħ għax ħsiebhom ma jseħħx. Għajb għalihom li ma jintesa' qatt. Int mulej tal-eżerċiti li tġarrab il-ġust, li tara l-ġewwieni u l-qalb, ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom għax f'idejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lill-mulej faħru lill-mulej għaliex ħajjiet l-imsejken ħelisa minit il-ħażin. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali.
fil-kobor ta' ċibitek weġibni o Alla, fil-kobor ta' ċibitek. Minħabba fik qiegħed nilqa' t-tmaqdir u l-mistħija tiksili wiċċi, sirt barrani għal-ħuti u li dommi ma jarfunix għax il-ħeġġa għal darek fnitni, it-tajjita min jajat lilek waqa' fuqi. Fil-kobor ta' ċibitek weġibni o Alla. Imma jien lilek nitlob mulej, meta jogħġbok o Alla weġibni. Fil-kobor ta' ċibitek u skont il-weda tas salvazzjoni tiegħek weġibni mulej, għax mill-aħjar ċibitek dur lejja fil-kobor tal-ħnina tiegħek, fil-kobor ta' ċibitek weġibni o Alla. Hekk jaraw l-msejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jismerx l-mjassrin tiegħu, ifaħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Fil-kobor ta' ċibitek din lezzjoni. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostoli Romani. Ħuti kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimmu. Kienet għadha ma waslitx il-liġi. Id-dnub kien ġa fid-dinja, imma d-dnub ma kienx magħdud għal-arba il-liġi ma kienx hemm. Madankollu il-mewt saltnet ukoll minn Adam sa Mosè, imqar fuq dawk li ma waqgħux fid-dnub li fih kien waqa' Adam li kien ġbija ta' dak li kellu jiġi. Imma d-don mhuwiex bħaħtija, għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa il-grazzja ta' Alla u d-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. L-Ispirtu tal-verità jixed għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tixdu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: la tibżgħux mill-bnedmin għax xejn ma huwa motti li ma jinkexxifx u xejn ma huwa moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl, u dak li ngħidilkom f'udnejn xandruh minn fuq il-bjut. U tibżgħux minn dawk li joqtlu il-ġisem bla ma jistgħu joqtlu ir-ruħ, imma aktar ibżgħu minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ asafar tal-bejt mhux bħabba jinbiegħu, u b'dana kollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xar ta' raskom kollu huma għadut. Mela xejn la tibżgħu, intom aqwa minn ħafna asafar tal-bejt.
Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, jiena wkoll nistqar li jiena miegħu quddiem il-Missier li hu fis-smewwiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jiena wkoll niġħad lilu quddiem il-Missier li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tliet darbiet Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu la tibżewx. La tibżewx. Għax Ġesu jaf il-biża jipparalizza il-ħajja tagħna l-koll. Il-biża jipparalizza l-ħajja tiegħek u tiegħi personali, il-ħajja tal-familja, il-ħajja tas-soċjetà. Intom ħarsu ftit madwari, veru, madwarkom. Nibżew minn xulxejn li nistgħu nikkontaminaw lil xulxejn. La tibżewx qed jgħidilna Ġesu, ħbib tiegħi. U l-mediċina kontra l-biża' mhux il-kuraġġ imma l-fidej falla. Emnu fija. Emnu fil-Missier, jgħidilna Ġesu. Fil-Vanġelu llum Ġesu juża żewġ tixbiħat sbieħ ħafna. L-ammelejn, tem barra. Ma toddhomx. Lanqas jiswew 6 ħabbiet. Imma Ġesu jgħid lanqas wieħed minnhom ma jaqa'. Il-Vanġelu hawnhekk it-tradizzjoni tgħid blana kollu wanqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Xi fisser? Li f'xi mument il-missier jgħid, "Oj, inti jaqa'." Jew f'xi mument il-missier jgħid inti tkun mixi fit-triq u jgħidlek inti jieqaf aqgħu mewt. Le. Meta l-Vanġelu jgħid anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ma jkun hemm il-preżenza tal-Missier. Anke jekk għasfur tal-bejt jaqa', il-Missier huwa miegħu. U anke intu jien jekk tiġrilna xi ħaġa, mhux Alla jrid li jiġrilna hekk, imma Alla huwa magħna. Anke f'dawk il-mumenti tqal. L-istess jgħid sax-xar ta' raskom huwa magħdud, mela xella tibżew għax intom aqwa minn ħafna safar tal-bejt. Int aqwa, mela int tiswa xi ħaġa ta' intu jien aqwa minn kull ħaġa oħra. Taqsek hija kbira il-kura, l-imħabba, l-attenzjoni ta' Alla għall-bniedem. Għalhekk tibżewx. U din il-kelma ngħidha lil dawk li qegħdin jistennew tarbija. Anzi, lil dawk li jixtiequ jibdew jiffurmaw familja imma jibqgħu lura għax il-biża' tipparalizza wkoll it-tfassejl tal-familja. Il-koll għandna esperjenza jew oħra, mhux tagħna personali ta' nies li nafuhom qrib tagħna, kemm it-tqala huwa mument ta' tħassib, mhux veru. Għax min jaf ġej. La tibżewx. Eżiż ġenituri, la tibżewx. Tagħmlu festa lil ħajja. Ma nħallux il-biża' jagħlaqna quddiem id-don tal-ħajja. Ma nħallux il-biża' jipparalizzana
anke bħala soċjetà, u allura jirrendina xħaħ mal-ħajja eżistijaj. Waħda mill-motivi għaliex ir-rata ta' twelejt dejjem nieżla hija propju l-biża'. Jew kif ħanamel biex inrabbi, kif ħanamel biex nitmaħħum, kif ħanamel biex inlibbishom bibtijaj. La safar tal-ajru u l-ġilji tal-widien isibu min jalifhom u min ilibbishom. Intom tiswew ferm aktar minn hekk. Bibtijaj, għal dan il-weekend jiena battilkom ittra pastorali qasira. Kif tafu nhar l-erba' li għaddiet ġo dan is-santwarju ta' Pinu, in-nunzju apostoliku ħabbrilna li il-Knisja f'Għawdex għandha isqof ġdejd. U allura ħanqrajilkom. Nilqew b'ħafna għoża u ferħ lil Don Antun Tewma bħala l-isqof il-ġdejd tagħna. Konna jiena nistennew li n-nunzju apostoliku iwasslilna din l-aħbar sabiħa. Imma żmien tagħna parir. Għaliex dan is-saċerdot għandna mhux biss bniedem skont il-qalb ta' Alla, imma wkoll skont il-qalb ta' din il-Knisja għażiża tagħna. Għalkemm huwa l-Papa Franġisku illi sejjaħ lil Don Anton biex ikun wieħed mis-suċċessuri tal-Apostli u bagħtu biex jindokra lil poplu tal-Alla f'din il-gżira, l-għażla saret mill-Ispirtu Santu. Wara proċess twil ta' discerniment li fih kienu msieħba għatta ġmielu ta' isqfijiet, saċerdoti, persuni konsagrati u lajċi, il-Papa seta' jgħid li lill-Ispirtu Santu u lilna derilna li nibatulkom lil-twani. Minn dak li jiena naf dwar Don Anton inħossni komdu niddeskrivih bħala bniedem li iddedika ħajtu għall-isem ta' Ġesu Kristu. B'din il-frażi misluta mill-littra li kitbu l-Apostli fil-Konċilju ta' Ġerusalem tgħid kollox dal-qassejs. M'għandi l-ebda dubju li Don Anton għandu qalb kbira li tfawwar bl-imħabba lejna il-koll, partikolarment lejn dawk li huma ċkejknejn fis-sens wiesa tal-kelma. Nirrakkumandalkom bil-qawwa biex tilqewh u tħobbuh bħala missierna. L-ikbar dolur tal-isqof huwa meta jagħmel ħiltu biex iħobb lill-uliedu, imma din l-imħabba tiġi rifjutata. Ma' żmien ħajkollu min iwaddablu il-ġebel. Imma jiena konvint li l-isqof mhux sejjer igara ġebel lura lil min meta jintlaqat. Jiena konvint li l-isqof meta jintlaqat itfewlu il-balzmu u mhux il-ħal fuq il-ġerħat. Bħal Ġesu ma tinsaqat lil dawk li bħal dik il-mara f'Betanja ikunu kissru lon tal-vażett tal-alabastru biż-żejt fuq tan-nard pur u ferrewh fuq il-ġerħat. Nirrakkumandalkom li tħarsu leħ blajnejn tal-fidi u bidjenti. Għax jekk ma rridux
isqof li jira fisem il-mulej il-ħref tiegħu u għal-ġejt tagħhom iħaddem l-uffiċċju ta' tagħlim, ta' tqaddejs u ta' treġija, dan ikun ifisser li aħna irridu li jkollna isqof li mhux isqof. Ifisser li irridu persuna imlibsa ta' isqof imma mhix isqof. Il-komunjoni mal-isqof hija waħda mill-arterji ewlenejn tad-dijoċesi. Tinqata' din l-arterja u l-ġisem kollu ikun friskju kbir. L-aħbar li donantunwa id-disa isqof ta' din id-dijoċesi maħbuba tagħna ingħatat f'dan is-santwarju quddiem ġbija tant għażiża għalina tal-Madonna ta' Pinu li għadha kif waslet lura minn xogħol ta' restawr. Kienet xewqa tiegħi li din il-komunikazzjoni li s-soltu issejr il-kurja bġeħ kemm hemm. Issejr din id-darba fid-dar ta' Marija. Xtaqt li dan id-don jingħatalna waqt li l-Knisja tkun miġbura flimkien ma' Marija. Għaliex li lin mill-kuntest ta' Knisja li titlob il-barra mill-qafas spiritwali l-uffiċċju tal-isqof ftejt jagħmel sens. Barra minn hekk, miġburejn quddiem il-Madonna ta' Pinu, it-trofew tal-Knisja f'Għawdeġ rrid inqiegħed lill-isqof il-ġdejd taħt il-ħarsien matern ta' Marija. Kejf minn dan il-kwadru Marija ma teda qatt tlissen l-istedina ejja minn qalbi nawgura lil Don Anton isqof maħtur li matul l-episkopat tiegħu jaħraq il-sienu isejħilna biex permezz ta' Marija aħna naslu għand Ġesu. Fil-waqt li inħeġġiġkom biex twiżnuh illum u dejjem bit-talb ħerqan tagħkom u bil-penitenza li tagħmlu, il-qudiem natukom aktar tarif dwar il-konsagrazzjoni u l-ingress tiegħu fid-dijoċesi. Bil-wieqfa ħalli nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna eżistien. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġnej u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għamin bil-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjejn u mill-mejtejn. Is-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missieru mill-Liben li meqjum weġġaħ fl-imkien mal-Missieru mal-Liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar b'mdija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Ħanagħmel it-talba tal-barka tat-tarbija fil-ġewf. U Alla, awtur ta' kull ħajja, bierek nitolbok lil dawn it-trabi
fil-ġuf ta' ummhom. Ħarishom f'kull waqt u għatihom twelejt b'saħħtu ħalli jkunu sinjal tat-twelejt mill-ġdejt tagħna li jagħti seħħ fil-għena dejjema tas-sema. Mulej, int li lil dawn in-nisa tajtum li jaslu għal ferħ kbir li jsiru ommijiet. Għatihom il-faraġ fl-ansetajiet tagħhom. Rieda soda li jmexxu il-wild ġdejt tagħhom fil-modijiet tas-salvazzjoni. U sejt ta' żminijiet kollha li għażilt lil dawn l-irġiel missirijiet biex jarfu l-grazzja u l-ġieħ li jkunu missirijiet. Għatihom il-kuraġġ f'din ir-responsabilità ġdida u għamel minnhom eżempju ta' ġustizzja u verità għal dawn l-uliet il-ġodda. Mulej, żejjen lil dawn il-familjej b'imħabba sinċira u dejjiema. Issa li qegħdin iħejju ruhom biex jilqgħu fosthom dawn it-trabi ġodda. Mulej, inti qiegħed fil-qlub tal-bnedmin kollha ta' rieda tajba sens kbir ta' staġib u qima għad-don ta' ħajja ġdida. Imla lil din il-komunità bil-fedeltà għat-tagħlim tal-Vanġelu. Għatej lill-membri tagħha rieda imġedda li jaqsmu fil-formazzjoni spiritwali ta' dawn l-ulied ġodda fi Kristu il-Feddej tagħna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-sliem tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li jinħossu ruħna maqudejn ħaġa waħda fit-tisħejb tagħna f'dan il-misteru għaddejs bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Inti ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek, għedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-imejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli aħna wkoll infaħruk u bil-ferħ intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs.
Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull quddusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċej reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja il-kalċej tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Maħtur tagħna Anton, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħħati għalina, la ddaħħalniex fit-ġrejt, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-drubiet tad-dinja nnalin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-drubiet tad-dinja nnalin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-drubiet tad-dinja għatina paċi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. La tibżewx. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissolix tħoħna s-saf tiegħi, bdejt kelma waħda ruħi u fejn.
nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla tal-imħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Nixtieq nagħmlilkom xi avviżi. Nhar it-tnejn hija l-festa għażiża tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu. Kif qegħdin taraw hawnhekk warajna hawn il-kwadru oriġinali wara r-restawr li sar fih. Għalhekk il-quddies għada il-ħadd se jkun b'dan il-mod. Filgħodu fis-6:15, fit-8:30, fl-10 u fil-11:15. Fil-għaxija imbagħad il-quddiesa ma tkunx fil-5 iżda fis-6:30. Il-quddies ta' nhar il-festa it-tnejn, ġifieri 22 ta' Ġunju. Filgħodu il-quddies ikun b'dan il-mod. Fil-5, fis-6, fis-7 u fid-9 pontifikali mmexxi mill-isqfijiet l-isqof Mario Grek, l-isqof il-Maħtur Anton Tewma, flimkien mal-isqof George Buġejja, il-Vigarju Apostoliku ta' Tripoli. Imbagħad fil-għaxija il-quddies ikollna tnejn oħra, waħda fis-6 u l-oħra fis-7:30 li tkun immexxija mill-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. Jekk it-temp jippermetti, hemm il-ħsieb li din il-quddiesa issir barra biex hekk inżommu anke id-distanzi mitluba minnhom u jkunu jistgħu jidħlu nies u jieħdu sehem fl-Ewkaristija aktar. Għaliex kif qegħdin taraw l-ispazji fis-santwarji huma limitati. Nixtieq infakkarkom ukoll li qabel toħorġu ma toħorġux mill-bieb tan-nofs imma toħorġu mill-bieb tal-ġnub. Dan mhux biss għal waqt il-quddiesa imma kull meta iżżuru s-santwarju. Jiena ċert li ħafna minnkom ħatersqu biex titolbu quddiem il-Madonna u biex taraw anke żbuħija ta' wara dan ir-restawr. Ħanikwota dalgħodu saret l-inawgurazzjoni, nikwota il-kelmiet tal-isqof Mario li hawnhekk nixtieq nirringrazzjah pubblikament li ħeġġiġna u tagħna l-permessi kollha biex dan ir-restawr isir. Dalgħodu l-isqof għalhekk kif rajna u kif anke fit-tifsira li saret dik iġbija sabiħa kienet moħbija għax kellem ħafna irtokki, mugrufun, diversi passati ta' verniċ li jimbat sfar u saħansitra biddel il-kuluri. U l-isqof għalilna dan jista' jkun ukoll rifless tal-persuna tagħna. Ħafna drabi aħna qegħdin nilbsin il-maskri minħabba din il-pandemija, imma fil-verità ħafna drabi aħna nilbsu ħafna maskri u nimħbew u xi drabi anke wkoll ikun hemm effetti ta' dak li nkunu nġarbu. Imma taħt dak kollu hemm iġbija ħajja ta' Alla sabiħa fina. U għalhekk l-isqof ħeġġiġna dalgħodu biex ma niġġudikawx lil xulxin fuq dak li naraw minn barra, imma narfu napprezzaw is-sabiħ li hemm f'kull persuna, f'kull wieħed u waħda minna. U jiena nemmen li dan huwa l-messaġġ li qiegħda tagħtina anke għal din il-festa Omna Marija. Ejjew inżommu ħajja fina ma ninsewx li aħna maħluqin ġbija ħajja ta' Alla. Kulħadd għandu ħafna tajjeb. Ejjew nibnu fuq dak it-tajjeb li hemm fina. Aħħar avviż, nfakkarkom hekk illum qegħdin nagħmlu wkoll jum il-ħajja u nixtieq nappellalkom biex għada possibilment minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Fil-waqt għal dawk li qegħdin f'Malta f'Gwarda Manġa mit-8 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Ejjew inkomplu hekk
nagħtu ħajja ġdida lil xulxin anke b'dan id-don hekk prezzjuż tal-għoti tad-demm. Grazzi. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla.